Halleluja! Nilqawkom eżiż aħwa Maltin u għawċin. Jalla dan il-messaġġ li l-lejla l-mulej poġġili fuq qalbi u li ġi konfermat permezz tal-Ispiritu Santu minn fom għaddej oħra tal-mulej. Jalla dan il-messaġġ kun ta' kuraġġ għalik. Ħalli il-mulej ikellmek. Ejjew nitolbu flimkien. Kulħadd jitlob miegħi. Immaġina daqs li kieku Alla nnifsu ħajkellmek. U hekk ħajkun. Ovvjament jien minix hu, imma minn fommi toħroġ il-kelma tiegħu. Alleluja. Bisi qaddis, nirringrazzjak ta' dan il-privileġġ li jien nista' nirċievi il-kelma tiegħek illum. Ma noħodix for granted, missi qaddis. Nirringrazzjak li inti ħatallimni, tkellimni u tkompli titrasformani bil-qawwa tal-kelma tiegħek u l-Ispiritu Santu. Għamel minni dak li inti f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktieb ta' Luqa kapitlu 4. Luqa 4. Luqa kapitlu 4. Kemm hawn minnkom ġieli għaddejtu minn xi test fil-ħajja tagħkom? Holiday. Hawn xi ħadd minnkom għaddej minn xi test bħalissa? Finals, semifinals, għaw xiex? Amen. Hemm testijiet li jiġu mill-għadu u hemm testijiet li jiġu minn Alla. Nista' ngħidilkom mhix daqshekk m'hemm bżonn tagħmel xi 7 snin teoloġija, it-test li jiġi mill-għadu huwa biex ikissrek. It-test li jiġi minn Alla huwa biex jibnik. Amen? Tinsiex, inti meta tmur l-iskola u tebda tistudja suġġett. Mbagħad it-teacher jew il-headmaster jew minnu jgħidlek issa għandek test. Inti ma tħobbnix. Ma tgħidilhomx hekk u naħseb. Le issa, my dear, jew pupu tiegħi, jew whatever. Issa inti għamilt ħafna training u issa għandek test. Ħalli once li inti tgħaddi minn dan it-test, ħantuk premju. Ġej premju. Imma ħadd ma jieħu piċir ipoġġi test. U waħda mir-raġunijiet li anka fi żmien tat-test aħna nħossuna waħedna, għaliex anka fin-ħajja naturali, meta inti tkun fit-test, ma tisma' ħadd jitkellem. Silenzju. L-instructor dak il-ħin mhux qed ikellmek. U l-mulej illum irid jallimna u jkellimna billi jinkoraġġina li t-test li inti għaddej minnu li bagħtlek Alla ġi biex inti toħroġ b'testimonjanza glorjuża u vittorjuża. Anke jekk bagħtlek test id-demonju. Dak li x-xitan għamel biex ikissrek, Alla qed jgħidlek jien ħandawru għal-ġid tiegħek. Għal-ġid tiegħek. Għax la inti qiegħed f'idejn fil-palma ta' idejn il-mulej, dak li jrid il-mulej biss ħajseħħ u jsir. Ix-xitan xi kultant jaħseb li huwa fil-kontroll ma mhuwiex. Mhuwiex fil-kontroll żgur ta' ħajtek. Int li tissejjaħ iben u bint il-mulej Alla. Luqa kapitlu 4, ħammurru hawnhekk. Vers 1, Ġesu mimli bl-Ispiritu Santu raġa lura mill-Ġordan u l-Ispiritu ħadu fid-deżert. Ħanieqaf hemm. Min ħadu fid-deżert? L-Ispiritu. Ispiritu Santu ħalli l-Ġesu Kristu biex jiġi testjat.
Mhux kull test aħi jiġi mid-demonju. Hemm testijiet li jieħdok fihom Spiritu Santu. Mhux kull attakk li tgħaddi minnu ikun id-demonju. Xi kultant l-Ispiritu Santu ikun li dak li immanuvra l-passi tiegħek biex inti tgħaddi minn ċertu esperjenzi. Għaliex hemm pjani kbar milli qed tara s'issa. Hemmhekk għal 40 jum Ġesu ġie mġarrab it-testjat jew nkella it-tantat. Testjat, mġarrab, temptation, jiġifieri tempted. Ġesu hemmhekk ġie testjat, mġarrab, it-tantat mix-xitan. Matul dawk il-jiem ma kil xejn. Mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U ħanibdew naraw l-ewwel test. Jiena għamilt osservazzjoni li t-testijiet li Ġesu għadda minnhom huma t-testijiet li jiena wint ngħaddu minnhom. Qabel ma mmorru il-komplement tal-Iskrittura, ħanorikom xtejt fil-ktieb pereżempju l-ewwel Korintin kapitlu 10 morru. L-ewwel Korintin 10. Halleluja. 10 vers 13 ta' fuq l-Iskrittura ta' minnkom ħafna. Ara xi ngħid. Sissa ebda tiġrib jew kella testing tkun imġarrab, it-tantat, ma laħqek li l-bniedem ma jiflaħx għalih. Rimem l-ebda test li inti għaddejt minnu u vera jista' jkun li ħassejtek ma tiflaħx għalih. Ħassejtek titmut, ħassejtek titċedi, tittifaf mix-xogħol, trid dan is-switch mhux ħajkompli. Test li inti rajtu impossibbli. Ma m'hemm l-ebda test li Alla permetta li inti għaddi minnu li Alla tiġi jaf li inti ħatoħroġ minnu. U li tiflaħ għalih. Innota, mhux int konfidenti fik innifsek li inti tiflaħ għalih. Alla konfidenti fik li inti ħatiflaħ għalih. Għax Alla u fidil u ma jħallikomx tiġġarbu. Sa naftit mela Alla tiġarbek hawn. L-Ispiritu Santu ġarrab illa l-Kristu u Alla jgħaddi lili u lilek minn ċertu testijiet. Ma jħallikomx tiġġarbu aktar mill-li tifilħu, jaf kemm tiflaħ. U għalhekk hawnhekk fejn hemmen li Alla huwa fil-kontroll. Jaħseb li ma t-tiġrib jagħtikom il-qawwa. U lajnuna biex tkunu tifilħu għat-tiġrib, mhux toħorġu mit-tiġrib, tiffaċċjaw it-tiġrib. Alla jtik il-qawwa biex it-test li għandek minnu mhux taħarbu, tiffaċċjah. Tid ngħidilkom xi tallimt fil-ħajja tiegħi f'50 sena u u kemm inni fil-mulej? Min 1995 kemm ilu jiġi. 27 sena x'notajt jien. Sew jekk jien jew oħrajn Kristjani li ġihom test u ħarbuh kellhom jirrepetuh. Bosta Kristjani għax jaħsbu li kull test huwa mid-demonju jaħarbuhom ċertu testijiet. Le. Hemm testijiet li Alla ġabulek għax irid inneżżek mill-jien. Mhux faċli. Ma għallekx li faċli, għallek biss possibbli. Imma Alla għallek
jien ħantik il-qawwa biex int telbu dan it-test u toħroġ minnu tfuħ u tiddi. Tleq. Kemm naf aħwa f'ċirkostanzi diversi, relazzjoni ta' żwieġ, ħbieb fuq ix-xogħol, kollegi jew nkella aħwa membri fil-Knisja. Membri ovvjament aħna m'għandniex membership, familja. U għax kellhom test, ħarbu dak it-test. Ngħidilkom x'inhu tajt. Marru x'imkien. Ħasbu li ħarbu minn dak it-test. U sabu test ieħor hemm. Jekk mhux ħar, jew nkella żdied it-test qabel u issa test ieħor, ġdid. Kif sabu t-test hemm, ħarbu minn hemm ukoll. U marru x'imkien ieħor ħoff li dak it-test ma jgħaddux minnu. Ma peress li ħasbu li jagħmel demonju, allura they're rebuking from morning to evening and says, it's not the devil, it's me, the Lord. Son, daughter, it's me. I'm trying to help you to be humble. Qed ngħinek biex tkun umli. Għax l-umiltà tiġi meta inti tispiċċa tbaxxilek innifsek u tagħmel dak li mhux komdu għalik fil-ġisem. Għalhekk ridek tiffaċċja t-test. U mbilli taħrab minn dak il-post, minn ma dik il-kollega, minn ma dak ir-raġel jew minn dik il-mara li inti hija ta' żwieġ tiegħek, imbilli taħrab ara ma taħsibx li issa x'inti ħassib xi waħda ġdida friska. Issa kollox kif irrid jien. Issa kollox ħad tagħmel li għal kollox ħad toqgħodli. La ssiba għejdli fejn sibta. Ħa narak għandi xoħta. Jew bil-kontra. Marret jew tmurt fi xwieqet għax dan Allani darni u da ma nistax għalih iktar u da ma nistax m'għandix iktar ħass għalih. Sewwa u nisapportih u issa rrid ieħor ġdid frisk. Imma dak il-frisk malajr jibda jerġa' jinden. U Alla għal xejn prova jgħalmek. Inti metlux il-mulej użani. U inti metlux il-mulej mhux dak li rrid jien, dak li rrid inti mitti vera you really meant that. Mhux dak li rrid jien. Mhux dak li rrid jiena mulej dak. Qed ngħidlek xi rrid minn għandek. Inti tmut. Għalhekk irridek tagħmel rida tiegħi. Għax biex tagħmel rida tiegħi int ma tistax tibqa' ħaj. Irridek tmut biex tagħmel rida tiegħi. Bħal ma għamela Ġesu kellu jmut. Ġesu ma mitx fuq is-salib ta'. Ġesu miet minn mindu twieled. Għax jien ma ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda tal-Missir. U għalhekk Ġesu l-pjan tal-Alla wettqu fi 33 sena. Għalhekk hawn min jgħix 80, 90 u għadu ma skoprix il-verità. Jiena nirringrazzja Alla li l-mulej nemmen li jrid jagħtina ħajja twila. Però kemm il-darba wkoll qed mhux li tgħix ħajja twila. Mhux bil-forsi riflessjoni tajba minn ċertu lat. Għax fisser inti ilek biex taqbad id-dilazzjoni u Alla tipprova jgħalmek dan it-test u inti tibqa' taħarbu. U qabel ma tidħol tmur il-livell ieħor, titgħaddim it-test. U għalhekk ċertu waħwa jibqgħu zoppi. Jew zopop. Zoppi minn ħaltarxin, zopop mill-gżira. Sewwa, tibqgħu zopop. Għaliex? Għax kellek test. Alla għallek iffaċċja dak it-test. U inti qed I rebuke this in Jesus' name. This from the devil. No, it's from the Holy Spirit. U Malla taf xi tallimt? Jekk ma tgħaddix mit-test,
mhux ħajtellek tibqa' terġa' tirrepeti dejjem l-istess test ta' kemmx darba tgħaddi minn dak it-test. Isma' għadi. Morru ktib tal-Lut, kapitlu 2. Għal dawk kollha li intom hawn preżenti u għal dawk kollha li tuħdu piċir b'din il-preaching. Dan it-talim li ġej minn qalb il-Missi. Ejdi talba warajja jgħidlu Spiritu Santu. Fejn jiena ħrabt test, sitwazzjoni minn għalija li ġejja mix-xitan. Imma kienet minnek biex jien nitbaxxa, biex jiena ninża mill-jien, x'jidilli jien u x'naħseb jien. Aħfilli mulej din il-grazzja li nkun kapaċi npoġġi u nagħmel it-test. Lut 2, 18. Alleluja. Ħana għajrikom minn vers 17. Kemm sabiħa skuttura. Għalhekk kellu Ġesu jkun jiġbaħ lil ħutu lilna f'kollox. Biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla. U biex jipatti qalb nubiet il-poplu. Għax billi u stess bata u kien it-testjat imġarrab jaf jgħin lilna meta ngħaddu mit-tiġri. Ġesu jaf minn xi xaddejja, jaf minn xi xaddej. Dan taħsbu li intom biss tgħaddu mit-testijiet. Kulħadd jgħaddi mit-test. Però mhux kulħadd jgħaddih it-test. Però Alla mhux ħajpromowtjak qabel ma tgħaddi it-test. U għavolja tipprova taqbeż sena għax jiena bravo ħafna. Ara m'għandi bżonn din is-sena ħanaqbeż is-sena l-oħra. Trid tgħaddi minn dak it-test u trid tgħaddi minn dak it-tasir. Ħafna minn nies jaħsbu Kristjani li meta inti ħatmur il-ġenna tgħix kemm ħatiddi għax tkun qaddis. Ġesu ma jgħallimx hekk ta? Ġesu jgħallem li inti tkun tiddi u qaddis qabel ma jiġi għalik. Mhux la jiġi għalik la tmur hemm. Min hawn tkun tiddi tleq qaddis. Qaddis għax tfisser, mhux għax għandek xi raġġiera fuq rasek da. Qaddis tfisser li inti tant ġejt maqtuħ u konsagrat għal Alla. Dak ta' tfisser qaddis. Mhux għax jiena nilbes għal sit qasir jew għal sit bil-bermuda jew xi ħadd jilbes dubblet. Ovvjament tilbes deċenti dak dejjem. Imma mhux dak ta' qaddis. Qaddis tfisser li tant jiena maqtuħ għal Alla, tant jiena konsagrat għal mulej, x'naħseb jien ma jfisser xejn. Ara l-bniedem li jfittex x'jaħseb hu u jgħin il-fittex il xi ħadd ieħor biex jgħinu biex jaqbel miegħu u jiggengja miegħu jew magħha fuq x'taħseb hi, qalbi għad baqalek. Għadek kindergarten. U by the way, għal dawk qed jgħidu mulej, mela jbagħt li t-test, ħajbagħtlek lili. Jiena x'għandi nagħmel inċabċab ukoll għax ħajbagħt lilkom. Għalmejn għandkom tiddiljaw ma' wieħed, jiena qed niddilja mal-mijjiet. Mhux vera, mhux vera. Mhux intom tittestjaw lili tajjeb u ħażin, intom tgħidu li nikber jew le.
Intom ta' isma' taf min jgħin insir papa? U l-edi fil-proċess qed jgħalmun insir papa ħjar da. M'hemm xi kors li jisma' nista' nagħmel xi kors università biex inkun papa tajjeb iva. Għamel il-babies u bda kabbarhom u tex kemm isir tajjeb papa. Għax u liedek jgħalmuk kif tkun papa. U waqt li tħobbhom fl-istess ħin titnatfilhom il-patata mill-koko. Jekk mhux xi darba jispiċċa jagħmilek pipi fuċċek. Ukoll. Mbagħad wara tgħidlu kemm inħobbu l-pupu tiegħi. Avolja appexxejt fuċċi. Amen, nu, tafu xi tfisser? Għaw xi ħadd ġaralek jekk dik il-funtana. Amen, praise God. Mela għalhekk ma tkomx għalfejn tagħmlu diġà deldu mamlu. Amen. Grazzi Ġesu. Mela Ġesu, it-testijiet kollha li għadda minnhom Ġesu, ħatgħaddi minnhom intu jien. It-testijiet li jiena ngħaddi minnhom kuljum nista' nħares. Hemm bżonn nħares la l-Papa, la l-Isqof, la l-Pastor tiegħi, la l-Bixib, la l-Apostlu. Inħares lejn Ġesu ngħid ara Ġesu kolli għaddu minn l-istess testijiet. Laqwa leader da. Laqwa pastor. Laqwa apostlu. Laqwa profeta. Laqwa raj. Kellu jiġi għaddi mit-testijiet. Ma ħadd minn sema l-isfel li ma jgħaddix minn test. Il-fatt li inti għaddej minn test jirrifletti li inti għadek ħaj. Għax fil-ġenna m'hemmx testijiet, hemmhekk isem premjiet. U fl-infern m'hemmx testijiet lanqas. Hemmhekk barbecue sembis. U mhix xi ħaġa sabiħa. Mela, għamaru Luqa 4. Għal dawk li għandhom widnejn u miltan ngħid nemmen li l-Ispirtu Alla tikellimna naħseb jien. Isimma huwa it-test li ġej. Aħna ngħaddu minn bosta testijiet. Imma kull test għadda minnu Kristu. Ħantik eżempju int raġel. Għax jiena bħala raġel naf x'inhu għed mit-testijiet tal-irġiel in-nisa. F'diversi livelli. Imma ħa nitkellem mill-lat sesswali. Ġifieri illum irġiel Kristjani bosta anke li jħobbu lil Alla waħda mit-test jew it-tentazzjoni hija l-pornografija. Nistalla jiġu tentati wkoll. Nistalla li huma jħobbu lil Alla jiġu tentati wkoll. Nistalla li Alla juża bil-qawwa tal-mirakli jiġu it-tentati wkoll. Tinħelek għaliex? Le mhux għax għandi l-esperjenza, għax Ġesu għadda minna. X'kull ma għadda Ġesu mit-tentazzjonijiet, għadha għaddejjanti. Min jaf? Number 1, immaġina mara li l-raħal kollu kulħadd jaf bija. Ħafna drabi l-irġiel ma jmorrux ma' nisa korroħ, ħafna drabi ma' nisa sbieħ jmorru. Speċjalment jekk ħajħallsu. You're gonna get the money word for your product. U tiġi mara u Alla Kristu jaħlisila ħajjita. Taf x'ħad ngħidlu lejn Ġesu? Da mhux ir-raġel tiegħi. Da mhux my next boyfriend. Min jaf kemm ġew quddiem Kristu. Nisa b'nofs idhirhom barra. Bid-dublett imdella. U jgħidulu, Mallem, kemm inti sabiħu qalbek tajja. Il-mulejka li jimxi bil-vini. Mhux bil-ħas. Taħseb li kellu tentazzjoni Ġesu? 1000%.
Ara, kull min għandu ġisem għandu tentazzjoni. 100%. Simple as that. Inti għandek il-tentazzjoni mux għax inti mara ħażin għax inti raġel ħażin, għax inti tgħix ġisem. It's simple as that. Għax tgħix di-dinja. Amen. Imma ħantikom naqa' good news. Li inti kellek tentazzjoni ma jfissirx li jint ħażin. it-tentazzjoni minna nfissa mhijiex dnub. Ma jfisser, ma jirrefletti xejn fuqek li inti kellek tentazzjoni. Ovvjament sakemm inti ma kontx iblaħ u mort fejn hemm it-tentazzjoni. Ma llum il-ġurnata ma tantx sal fejn toqgħod. Qabel fi żmien tan-nanna kien hemm strada stretta, kien hemm testaferra ta' Street. Illum testaferra ta' Street Malta kollha. Strada stretta Malta kollha. Illum mhux il-postijiet fejn issib daw l-affarijiet fit-teġ, illum postijiet fejn ma ssibhomx daw l-affarijiet fil-provat fit-teġ. Bil-kontra. Sewwa. Tipprova tħares fejn m'hemmx daw l-affarijiet, mhux bil-kontra. Imma isimgħu dawn ma tentazzjonijiet mela serraħ qalbek. Imma jfissirx għax inti kellek tentazzjoni jew rajt wieħed jew ra waħda oġbuk jew tnejn hawn minnkom għandkom tentazzjoni doppja. Hawn minnkom jogħġbuhom it-tnejn, l-irġiel u l-nisa. Issa, li kellek tentazzjoni ma fiha xejn minn naħa tiegħek m'għandek l-ebda tort li kellek tentazzjoni. Jirrifletti biss jekk kif inti ħeddeljajta. Biss, kif tiħħendilja biss. Nisa u sew irġiel. Twaqqax fil-kundanna li żewġek għax għandu tentazzjoni. Ringrazzja lil Alla li żewġek normali. Jew martek normali. Għax li jkollok tentazzjoni hija normali. Kun wise biex ċertu postijiet ma tmurx, ċertu channels ma tiftaħhomx, anzi jekk għandek IPTV, per eżempju, ejdilhom inaħħulek dawk iċ-channels, naħħuhom minn fuq l-Android box mal-ewwel. Aw Malta tal-biża, aw min, mhux grazzi mulej, mhux ħabib tagħna ġaġmont, imma aw min għandu l-IPTV għandu channels mhux ma ta' channels fuqhom. Tgħidlina qatt ma narahom imma t-tentazzjoni qiegħda tkun kontinwament quddiemek. La inti tista' tneħħihom mhux aħjar tneħħihom. Mela t-tentazzjoni l-aħjar ħaġa mhux tipprova tara kemm inti b'saħħtek biex telliba, ipprova l-ewwel nett taħraba. U jekk tiġi mhux għax fittixta, imma jekk tiġi bagħad il-moletik il-grazzja biex telliba. Dik waħda żgħira qed ngħidilkom. Anyway, isma'wa, ħa ngħidilkom it-tentazzjoni kollha tgħaddu minn għandkom kuljum. U mhix nisa, u laqqas hija sess. Hija di isma'wa. U x-xitan qallu, jekk int bin Alla, ejt lil din il-ġebla ssir ħobs. X'inhi l-ewwel tentazzjoni? L-identità tiegħek. Kemm hawn min minnkom ix-xitan ifesfes widnejk, int mhux vera bin Alla ta. Int m'intix salvat. Int żgur imwieled mill-ġdid. Int żgur nubidek maħfura. Int żgur jekk tmut illum inti x'ħadd tmur l-infern. Kontinwament ix-xitan jipprova jiġelek iġibek f'pożizzjoni fejn inti tikkwestjonja jekk intix vera ta' Alla. L-identità tiegħek minn int fi Kristu. Kemm hawn minnkom kellkom din tentazzjoni, fesfilkom widnejkom u lidejkom. Kemm il-darba, thank you for being honest. Għed ngħidilkom, la Ġesu għadda minna, 100% ħadaddi minn int, hemm bżonn nisaqsikom wieħed wieħed, naf żgur li ħadaddu minna. Ħanaddi minna jien kol. Mela l-ewwel tentazzjoni li kull Kristjan żgur jgħaddi minna, la għadda minna Ġesu, hija minn int fi Kristu. Int vera salvat, int vera tal-mulej. Però, ismaw xejn l-Iskrittura. Ġwannu 1 vers 12. Lil daw kollha li laqgħuh inti lqajtu lil Ġesu f'ħajtek.
Il-daw kollha li jemmnu fih, inti jemmint fih, ħalli dek jekk jemmin. Lilhom ta' is-seta li jisiru iwlet Alla. Halleluja, glorja lil Mulej. Thank you, Jesus. Romani 8, vers 14-16. Kull min imexxih l-Ispiritu Santu, ħanejlek ħaġa. Hawnhekk ma ġabetekx l-azzija u laqas il-kuġina u nanna. Hawnhekk l-Ispiritu Santu ġabek. L-Ispiritu Santu li poġġilek il-ġuħ biex tisma' l-kelma. L-Ispiritu Santu ġielek tħossok ħażin meta int dnibt. Qed inkun basic. Dak fisser l-Ispiritu Santu jammar fej. U kull min jmexxih l-Ispiritu Santu jisejjaħ iwlied wild Alla, iben Alla. Amen. Isma' nħobb l-iskrittura, morru fl-ewwel Ġwanni malaj, l-ewwel Ġwanni 3. L-ewwel Ġwanni 3, ara kemm huwa sabiħ. Vers 1. Araw blima għozza ħabna l-missier li nistgħu nissejħu iwlied Alla. U hekk aħna tassew għalhekk id-dinja ma tarafniex għax mar fiċ lilu. Eżis issa aħna wlied Alla. Imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrevelat lilna. Kulħadd jgħid jien iben Alla l-ħaj fi Kristu Ġesu. L-Ispiritu ta' Alla jmexxini. L-Ispiritu Santu jammar fija. Jien ta' Alla u missieri. Il-mistoqsija hija ħanilek ħaġa di. Din hija serja wkoll għall-maturità tiegħek. Għaliex jekk iġelek tiddubita li inti jekk intix iben jew bint Alla vera, mela ħadd iddubita jekk Alla wiex missierek. U jekk iġelek tiddubita li Alla huwa missierek, ġabek il-tim. Orfni. Ġabek orfni. U għadu kif tefa kif daqqa ta' seq il-barra minn dar il-missier waqt li tmur il-Knisja. Għax insejt, ibni inti mhux dejjem hawn kont miegħi. Min qallek li m'intix ibni? Min qallek li int għaddej? Min qallek li inti skjav? Int mhux hawn u kull ma kellek bżonn mhux dejjem tajtulek u provdejtulek. Ma x'għamel xitan? Jagħmlek foreigner in your own home. Iġibek leġittimu, illeġittimu, inkluż dar missierek, jekk inti tibqa' tisma' tfesfix tiegħu. Għax pastor dnibt. Join the club. Amen. Indem. Tlab aħfra. Ma jfissirx li għax inti dnibt tbiddel xi ħaġa minn naħa Alla, kull ma tbiddel minn naħa tiegħek. Is-sindem. U l-mulej jitaf xejn u fidilu ġost li jaħfillek dnubietek u jnaħslek minn kull ħażen. Kull ma dak tagħmel aħfilli mulej, sorry. That's it. Amen. Malla vera missierek. Malla vera jimpurtaħ minnek. Immalla vera jħobbni. Nkunu onesti. Mulej jint vera tħobbni kemm darba saqsejtu ilu di. Urini mulej ejli li tħobbni. Għaw xaħat minnkom ġiliet u l-mulej ejli li tħobbni. Għanizimek. Come on, ulli dejkom. Anka jen. Intu kol pastor. Jina għalikom pastor ta' għalli ħeben. Mi għaj li maċej li għaw pastor Gordon. Li ibni. Aziz ibni. Gordon. Mela le, ix-xitan xieġi jagħmel li? Jagħmel li dil-istess tentazzjoni li jagħmel lill-liben għall-ħaj. Amen. Mbagħad l-Ispiritu Santu x'jagħmel? Ibni, ismani. Inti ibni Aziz. U jinfetaħ is-saqaf. U nibda nara l-anġel jisnu. Le, xejn minn dak ma jiġri. Taf xejli. Ftakar xem miktub. Ftakar xem miktub. Amen.
Grazzi mulej. Imma l-mulej ħaj provdili. Jekk huwa missieri. Ħankomplu. Luqa 4. Ejja nkomplu l-komplement. Luqa 4. It-tieni tentazzjoni. Imbagħad ix-xitan ħadu fil-għoli u rieħ is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Eżis aħwa, din fejn ħafna Kristjani jaqgħu. Is-saltniet tad-dinja. Imma x'inhu huma s-saltniet tad-dinja? Ir-rikkezzi. Is-Alla jridek ikun rik, ikollok il-bżonnijiet kollha tiegħek mill-ħuqa. U jiena nemmen laqqas għandu problema li tkun sinjur. M'għandu l-ebda problema u rriċċekkja ma' Abraham u tkun tara x'jaħseb Alla fuq li tkun sinjur. Bastek tagħmilha l-ewwel. Sewwa, naf li hawn min abbuża minn dak il-messaġġ, ma jfissirx għax xi ħadd kisser il-Mercedes ħader ħażina tabda żej. Sewwa. Il-messaġġ tal-Alla jrid il-poplu tiegħu jkun prosperu huwa bibliku minn Ġenesis l-Apokalissi. Amen? Imma kemm hawn Kristjani li waqgħu fin-nasba? X'inhu? Li issa li l-kilba jaqqa l-flus. Le, passi, m'għandix kilba l-flus ta'. Kemm tagħmel sigħat xogħol? Kemm il-darba taqbes il-fellowship? Minħabba 5 euros extra? Kemm il-darba ma tlabx? Kemm il-darba l-mulej qabdek xi ħaġa ma preferejt pereżempju li aħjar nagħmel solt ieħor fil-but? Is-Alla jridek taħdem 100% għax min ma jaħdemx laqqas għandu jiekol il-kelma tal-Alla. Imma Alla jridek li inti tiġri wara dawn l-affarijiet jew li inti tiġri warajh ħalli dawn l-affarijiet kollha isegwu lilek. Amen. Għaliex meta xi ħadd bosta Kristjani mhux intom ta' River. Meta xarati jaraw il-ħadd xi ħadd imbierek bil-forsi rid jgħidu għax daħallil. Għaliex ma jgħidux Alla birku jew Alla birka? Jew Alla favorixxih. This man is favored by God. Jew this woman is favored by God. Għaliex kull xi ħaġa li jaraw xi ħaġa barka. Dak huwa messaġġ ieħor imma nagħmilkom fil-qosor. Jissejjaħ l-ispirtu ta' Ġuda dak. Ġesu. Kieku jiena kon Ġesu kont intiħilhom foqra daw. Dejjem iridu jagħtu ta' xi ħadd ieħor il-foqra tagħhom biżommu huma. Le, aħna nagħtu l-foqra tibżax. Grazzi mulej. Ningrazzja l-mulej tal-poplu ta' River of Love li huwa poplu ġenerus u mbierek u l-kbir għadu ġej. Amen. U tiddejjaqx meta tkun imbierek. Meta Alla jbierek tħossokx dispjaċuta. Amen. La inti taf li għamilt is-sewwa u Alla bierkek. Amen. Alleluja, grazzi mulej. Il-mulej jalla l-mulej għajtella ruxma ta' miljonarji minn ġewwa River of Love. Amen. Ħalli s-sena diħla nixtru ta' qali. Il-ground nazzjonali, amen. Amen. Mhuwiex impossibbli. Naf ġaħat li xtara stadium. Mhux qed ngħidilkom għall-kwestjoni tal-istadium, kwestjoni huwa Alla jrid imbierkek jekk inti tpoġġih l-ewwel vera f'ħajtek. Full stop. Amen. Mela, urih is-salti tad-dinja, is-salti tad-dinja kemm hawn nies. Kemm hawn naf nies li kienu jiġu River of Love. Li għax ma sabux waħda, marru għas-salta tad-dinja jfittxu waħda mid-dinja. X'ma sabux waħda hawn River of Love. Jew ma sabux wieħed. Darba John Owens kien jgħidli hekk, ta' fuq John Owens ġie hawnhekk darbtejn. Għalli brother, if you want the best, be the best. Ma tistax tfittex mara Alla u inti tkun ħabba gozz. Jekk inti titmara Alla, mela int tkun raġel Alla. Ħalli Alla jara li inti jisħoqlok din il-mara ġibba right way, bintu qabel ma sir tiegħek hija tiegħu. U jekk nisa
Ir-raġel li qed taħroġ miegħu mhux raġel Alla. Bye. Jekk raġel dik il-mara li taħroġ magħha mhux mara Alla. Bye. Jekk trid iżomma, żomma. Int ħadd kampa bih u bija. Hallelujah. Have fun. You may not go to hell, but I promise you, you will experience one on earth. U jalla ma tiġix fi klimi bħal xi ħut li diġà ġew. Alleluja. Mbagħad ix-xitan qallu nagħtik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ngħatat lili u jien nagħtiha lil min irid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima kull ma trid intiulek. Kemm minnkom lestet imuh u jtikom kull ma tridu. By the way, dik ix-xitan qed jgħidha dan mhux il-mulej. Iġibek sew. Meta timxi wara l-mulej, hemm prezz ma jħallsu hu. Meta timxi max-xitan, hemm prezz ma tħallsu int. Alleluja. U Ġesu jieġbu għallu hemm miktub il-mulej Alla tiegħek tagħti qima u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ġejja tielet tentazzjoni. Mela x'hemm inti fil-ħajja li x-xitan poġġilek quddiemek bħal sunnarija li mpoġġu quddiem iż-żiemel u inti l-ħin kollu tiġi warajha mifok qed tixxennaq għall-mulej u għall-affarijiet Alla. Ma tattent. Għax qabli waqajt dik in-nassa, it-tielet tentazzjoni. Imbagħad ix-xitan ħadu f'Ġerusalemm, edu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk int bin Alla nxteħet minn hawn għall-isfel, għax hemm miktub li l-anġi tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsibu sewwa u li fuq idejhom jerfawk ħalli ma taħbadx riġlejk ma xi ġabla. Wieġbu Ġesu qallu: jingħad iġġara fiġieri hemm miktub. Jekk intom tindunaw Ġesu 3 darbiet qal hemm miktub. Jew jingħad. Kif għeleb Ġesu lix-xitan? Ix-xitan melbux ix-xitan billi għamlet xirada jew waqgħet xi sajjetta. Billi Ġesu, l-Ispiritu Santu li ħadem miegħu u ħadem fih, kontinwament nfakkru x'hemm miktub. X'hemm miktub. Kif ħadd teleb it-tentazzjoni inti tal-identità tiegħek minn inti fi Kristu? Tiftakar x'hemm miktub. Kif ħadeleb it-tentazzjoni jekk Alla mhux ħajjipprovdilek? Għaliex tħabbtu raskom jgħid il-mulej? Ma tafux li missierkom fis-sema. Dak kollu li għandkom bżonn jipprovdihulkom. Għaliex tħabber rasek għal għada? Ma tafux li missier jħossib anke li x'kenza għasfur. Vera sirt niqisni għasfur jien imma mhux għalijiet jirreveri. It-tielet tentazzjoni u nifqgħu. X'kienet? Il-mulej ħajjipproteġini. Il-mulej ħajkun miegħi. Meta jien insifer, meta jien nivvjaġġa, il-mulej ħajjipproteġini. Meta tiġi xi marda fuq ħajti, meta jiġi l-għadu jħabbat b'xi virus, imma l-mulej tgħid ħajjipproteġini. U x-xitan qabad barti mill-Iskrittura, barra mill-kuntest u kwota lil Ġesu. U Ġesu x'qallu biex ma jġarrabx lill-mulej Alla sidu. Ġesu minu? Ġesu minu? La ġarrabx il-mulej Alla sidek. Imma Ġesu qatt ma qallu Alla. La ġarrabx il-mulej Alla sidek. Ix-xitan li beda jġarrab? Il-Ġesu. Ma Ġesu qallu ġarrabx il-Alla sidek. Jiena sidek. U ħaj kollok tpoġġi fejn poġġi kien, u
u ħajkollok tmur fejn ħanibatek jien u inti m'għandek l-ebda seta' fuqi. Halleluja. Halleluja. Glorja għal dijak Ġesu. Isimgħuni aħwa. Imbagħad ix-xitan meta tem din it-tiġrib kollu telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt. X'inhi? Iċ-ċiklu. Smajtuh iċ-ċiklu? Imnalla għaddejt minn dan it-test sa s-sena d-dieħla. Sa the next cycle. Ara jena ħsibtni għalibta di raġa ġejja. Għal dawk li l-mulej ħeliskom id-droga. Illa, pastor Alla jbirek, ma nħoss għan il-xej laqqas irid immisa. Tentazzjoni raġa ġejja. Il-ħlis mill-alkohol, grazzi mulej. Ix-xitan ħajsib opportunità biex jerġa' jaqabbadilek. Żammek sod dakinhar. Xem miktub. U t-talb. Kull tentazzjoni li għaddejt illum, bħallum sena terġa' tgħaddi minnha. Imma tkun livell ola. Another level, a bigger devil. But another level is a bigger defeat over the devil. Mux għax ix-xitan jikber ta' mux vera, għax ix-xitan kollha stess size. Imma it-tentazzjoni iva terġa' tiġi ma bil-qawwa ta' Ġesu Kristu terġa' telliba u terġa' titla' skala oħra, terġa' tikber spiritualment u terġa' tissaħħaħ. Isma'wa, ara mhux dik ta' nispiċċa, l-iskrittura li jmiss ħanispiċċa. Mela Ġesu ġiet tantat, kellu t-testijiet, elbhom kollha permezz tal-qawwa tal-Ispiritu Santu u permezz ta' xiex tal-kelma. Aħna nelbu l-xitan permezz tad-dem tal-ħaruf u permezz tal-kelma li aħna niġdu. Amen. Ġesu wara dan reġa' lura lejn Galilea mimli bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U dan kien mimli bl-Ispiritu Santu wara li għadda test li issa kulħadd beda jisma' bih. Mela x'għamel it-test li ġab Alla? Kissillek il-ministeru jew kabbarulek iktar? Kissillek l-anointing jew kabbarulek iktar? Saraqlek is-sejħa għamlek iktar popolari, għamlek iktar famuż u ismek imxteret ma' Malta kollha, mal-pajjiż kollu, mal-internet kollu u l-ak li għadu prova jagħmel biex ikisrek Alla għamlu bħala reklam biex iktar jisimgħu bik nies, halleluja, u bimlik bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, glorja l-mulej, halleluja! Gloria lilek mulej għaddis! Thank you, Jesus! Kif? Il-mulej tgħid ħajżomma l-kelma tiegħu li jiena ħanfiq. Il-mulej ħajżomma. Inti kompli, żomm il-kelma. Jekk inti tidil Alla jżomm il-kelma, inti tiżomm il-kelma. Sewwa żomm il-kelma għalli Alla jżomm il-kelma. Amen. Kompli ikkwota hemm miktub li permezz tal-ġrieħi tiegħu jien infejjaq. Kompli kwota lill-liġi tal-Ispiritu tal-ħajja fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tal-mewt, tal-mart u tal-biża'. Għax Alla ma tan ispiritu ta' biża', imma la tan ispiritu ta' mħabba, ta' qawwa u ta' disċiplina. Kompli kwota u iddikjara jiena li nammar fil-kent tal-oli, jiena li ngħix għaddel ta' dak li jista' kollox. L-ebda arma msawra kontra tiegħi, għalkemm tiġi kontra tiegħi, imma ma tirnexxix f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Grazzi Ġesu! Ejja nqumu bil-wifqa. Halleluja! X'inhu t-test li inti għaddej minnu llum? Li minn għalik kelmet demonju Alla tgħidlek binti, ibni,
dak ħallejtek taddi minnu. Ix-xitan m'għandu l-ebda sej fuq ħajtek. Jien għandi sej fuq ħajtek, jiena timmexxik. U dak li x-xitan ġab kontra tiegħek, jien ħandawru favur tiegħek. Biex imbagħad ix-xitan jiddispjaċih tal-li missek in the first place. Halleluja. Taħrabx mit-test. Darba kien hemm predikatur fuq dan il-pulptu. U dil-persuna kienet ippritkat taħrabx mit-test imma affaċċja. Imma nixtieq li dil-persuna tisma' il-preaching ta' din il-persuna stess. Taħrabx it-test. Iffaċċjah. Alla huwa miegħek. L-Ispiritu Sant huwa miegħek. Alla mhux ħajħallik titkisser waqt it-test. Imma kif tgħaddi dak it-test ġej premju. Ħatitla livell ieħor. Il-fama tiegħek ħatikber mhux biss fuq din l-art, imma fir-realm spiritwali tad-dar tad-dlamijiet. U l-edewwa tal-għadu tal-edewwa tal-la tiegħek u l-edewwa tiegħek jibżaw minnek kull fejn tmur għax jafu xi ħsara kbira int iġġib lis-salta tad-dlamijiet anke bil-preżenza tiegħek biss. Għax issa wara dak il-passaġġ tafu x'naraw? Il-Ġesu kull fejn imur xjaten iwersqu ġast għax wasal hemm. Halleluja. Halleluja. Dak li għamel Ġesu nagħmlu aħna. Dak li għadda minnu minn Ġesu ma tantx nieħu pjaċir imma ħadgħaddi ħin. Imma r-rebħa ta' Ġesu ukoll hija r-rebħa tiegħi. Halleluja. Għalhekk l-Alla huwa miegħi xejn mu jirnexxi kontra tiegħek. Halleluja. Gloria lil Mulej. Shout halleluja. Halleluja. Gloria lil Mulej. Intom li qegħdin hawnhekk u tgħidli ma nafx ikkaw xi ħaġa ġdid illum għall-ewwel darba tgħidli pastor, dal-messaġġ kelli bżonn nisimgħu għal idejk. Għaw xi ħadd kellek bżonn tisma' dal-messaġġ illejla. Ikun infaħħar Ġesu. Illejla għaw xi ħadd minnkom tgħidli pastor, dawk kollha fuq YouTube, televiżjoni, Facebook, tgħidli jiena nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu. U nibda din il-ħajja ġdida ma' Ġesu Kristu. Għaw xi ħadd illum tixtieq tibda ħajja ma' Kristu. Tixtieq tkun salvat. Tixtieq titwiled minn ġdid. Dawk li intom fuq YouTube, Facebook, televizjoni. Jekk inti għaddejt minn xi daw l-esperjenzi li semmejt illejla u Alla ġablek test, tibqax taħarbu għax ħajbqa' jiġri warajk dak it-test. Sakemm telbu. Full stop, dik hija l-verità. Amen. Wara kull test hemm testimonjanza. It-test ġi biex Alla jtik testimonjanza. U t-test ġi, it-test huwa għalik, it-testimonjanza huwa l-bosta. Amen. Natu glorja lil Mulej. Daw kollha li intom midin fuq YouTube, Facebook, televiżjoni. Tgħid li pastor dil-kelma kienet għalija. Nagħti glorja lil Ġesu. Għajdi talba warajja, kinti tixtieq tagħti ħajtek lil Ġesu. Itolbu mi għajdi talba malaj. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu llum għall-ewwel darba. Jekk inti lażqa tmut illum, int żgur salvat. Int żgur nubitek maħfura. Int żgur għandek il-ħajja ta' dejjem. Tixtieq tkun żgur. Itolbu dit talba warajja, tin il-kamera. Għajdi talba warajja, missi qadis. Għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Ġesu ejja f'ħajti. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Ġesu nemmen b'qalbi kollha li inti li benta l-ħaj. Li inti s-situ s-salvatur tiegħi. Nemmen li mittalija fuq is-salib. Mitt turxuxtajt ma t-tilet jum. U llum int ħaj. Ejja f'qalbi Ġesu, bil-Spiritu Qaddis tiegħek. Mlini bil-paċi tiegħek u bil-ferħ tiegħek. U għatin il-grazzja li mulej nkun dak kollu li inti trid nkun mill-lum il-qudiem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu f'isem Ġesu Kristu. Issa ħanejt talba għalikom li intom għaddejjin minn xi test. U intom tafu b'dan it-test. Ħanejlkom aħwa, it-test Alla jkabbrek vera ma fl-istess ħin jumiljak, The test will humble you,
Aħna nitkellmu fuq il-qawwa tal-Ispirtu Santu u hekk għandna nagħmlu. Imma tiftakar il-qawwa tal-Ispirtu Santu taħdem dejjem f'sagrifiċċju mejjed. Ma jistax poġġilu sagrifiċċju il-mulej u l-offerta da tiġri. Jekk trid in-nar. Kulħadd jgħid talba warajja, missi qadis. Grazzi tal-kelma qadisa tiegħek. Fejn din il-kelma kittot għalija, bil-grazzja tiegħek illum ħanimxi fiha. Ġessu. Aqla minn ġafija. Dak kollu li jżomni lura billi nimxi verament miegħek. Ġessu. Bil-grazzja tiegħek, bil-qawwa tiegħek, dan it-test niffaċċjah, naf li minix waħdi, il-preżenza tiegħek hija miegħi u inti taddini għan-naħa l-oħra vittorjuż u suċċess. Ġessu, minix ħanaħrab iktar dan it-test. Hemm bżonn li niffaċċjah. Hemm bżonn li qalbi tiġi ttestjata. Mhux mid-demonju, minnek missier, biex qalbi tkun riflessjoni tal-qalb tiegħek. Aħfilli fejn jien naqastek u aħfilli fejn jien ma smajtx minnek. Illum immit ħajti qudiemek mulej. Għamel minni dak li trid int. Grazzi mulej. Li ngħaddi minn xi ngħaddi f'din il-ħajja. Int ma titlaqni qatt. Dak kollu li għadu jġib kontra tiegħi. Int missier ħaġġibu d-dawru favur tiegħi u għall-glorja tiegħek. Illum b'konfidenza ngħid, jiena ħankun okay. Jien ngħaddi dan it-test u ħanaddih sew u nkun rebbieħ. Nara minn issa r-rebħa tiegħi. Nara minn issa is-suċċess tiegħi fi Kristu. Jien se jirnexxieli. Jien ma nfallix permezz tal-qawwa ta' Ġesu Kristu li taħdem fija għal glorja tiegħek missier. Amen. Kien dik it-talba llum. Apparti li jien salvat, illum inti nemmen xi wħud minnkom kellkom fine tuning. You got back on track. You got back on track. Jekk jiena u inti bħal train, unukli, there's a track, you have to follow it. Amen. Il-paċi ma'kom eżiz aħwa, YouTube, Facebook, televizjoni. Narawkom il-messaġġ li miss, narawkom għada fil-ħodu, flasha ta' fil-ħodu, u kull nar terba u nar t-tif fil-seba ta' fil-ħaxija. Il-paċi ma'kom, God bless.